Wara 8 sigħat ta' taħdidiet, il-mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea tard il-ħamis filgħaxija qablu li d-data ta' ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea tkun estiża sa 22 ta' Mejju, dejjem jekk id-deputati fil-House of Commons jaqblu mal-ftehim negozjat mal-Gvern Ingliż. Iżda jekk għal darb'oħra l-ftehim ma jgħaddix minn Westminster, l-estensjoni ta' Brexit se tkun iqsar sa 12 ta' April u l-mod kif ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea dakinhar u fidejn l-istess pajjiż. Waqt konferenza ta' aħbarijiet eżatt wara tħabbar dan il-qbil il-Prim Ministru Ingliż Theresa May qalet li se taħdem qatih sabiex tikseb l-appoġġ meħtieġ sabiex il-ftehim ta' ħruġ ikun approvat mill-Parlament. Għaldaqstant id-deputati mistennija jivvotaw għat-tielet darba dwar dan il-ftehim il-ġimgħa d-dieħla minkejja id-dubji li qajjem ir-ruling tal-Speaker John Bercow iktar kmieni din il-ġimgħa. F'konferenza tal-aħbarijiet separata, il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk qal li sa 12 ta' April li hija l-aħħar data li fiha ir-Renju Unit għandu ċans jindika jekk hux se jieħu sehem fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kollox huwa possibbli. Hemm ċans ta' Brexit biqbil, ċans ta' Brexit mingħajr ftehim, estensjoni itwal jew saħansitra revoka tal-Artiklu 50.